Dan il-programm huwa mwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozju tal-Familja, Business First, Malta Development Bank u Grant Thornton. On the ownership side, by the capital stock issued to the stockholders. $2,000 worth of goods for his store. Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Wirt u Eredi. Bħas-soltu se nwaslulkom storja ta' negozju tal-familja. Din il-ġimgħa l-istorja mhijiex storja twila, però hija storja xorta mimlija avventura u enerġija intraprenditorjali. Min ser jgħidilna? Jiena Graham Salt, nifforma parti mit-tieni ġenerazzjoni tal-business tagħna. Business li beda il-fuq minn 50 sena ilu minn missieri, Frank Salt. Business li dejjem iffoka fuq il-real estate u mażmien sort of tħallna f'areas differenti ta' business. Illum qegħdin jiena u ħija bħala il-principal shareholders tal-kumpanija. Tkomplix tajt l-istorja, għax għadni jaqasat l grazzi li ġejt taqsam l-istorja tan-negozju tal-familja tiegħek magħna. Grazzi mela uffiċjalment, ibdilna l-istorja mill-bidunet. Okay, l-istorja bdiet meta missieri kien ġi Malta fis-60s. U missieru kien fir-Royal Air Force, kien Ingliż, missieru u ommu kienet Maltija. Imma peress li missieru kien sort of impoġġi b'ħafna stazzjonat f'postijiet differenti. Missieri kien boarding school l-Ingilterra u kien beda l-Università l-Ingilterra. Però ovvjament kien iġi Malta kien iltaqa' ma' ommi u iddeċieda li xtaq jiġi jgħix Malta u ovvjament iżżewġu. Bidlet l-pjanijiet kollha. U biddel l-istil ta' ħajtu. Però meta ġi Malta kien beda jaħdem ma' aġent KB, kien jismu dak iż-żmien, u daw kienu jiffukaw ħafna fuq barranin, għax is-suq kien sort of iffukat fuq il-barranin dak iż-żmien. Ġifieri kienu jbieħu l-proprjetà lill-barranin, il-klijentela tagħhom kienu barranin. Però fil-60s sort of bdew jitilqu il-barranin minn Malta u s-sit ta' KB ta' dak iż-żmien rid iwaqqaf il-business. U missieri ddeċieda li jiftaħ għal rasu. Allura bdew tnejn min-nies, kien hemm uffiċċju Paċeville ftit l-isfel minn fejn għandna l-head office illum. Mbagħad ftit wara kien xtara dar kienet dak iż-żmien fil-kantiniera u l-business telaq minn hemm. Sissa kien għadu jagħmel il-bieħ u jikri l-proprjetajiet, u hekk bħala aġenzija. Yes. Issa hu dejjem kien speċ ta' tip iħobb jivvinta u jara kif se jagħmel affarijiet differenti. Wara ftit kien impjega bniedem li kien jaħdem il-bank dak iż-żmien u kien impjegah biex jidħol bħala manager
naħseb induna li ħabba li l-karattru tiegħu avventuruża sort of imprenditur tipiku, ġifieri tiġi ħidejja rrid jagħmilha. Allura kien tajjeb li kellu xi ħadd daqsxejn iktar konservattiv, iktar iffokat fuq il-finanzi. Eżatt, li kien sort of forsi jikkontrollaħ naqra. U fil-fatt dal-bniedem Joe Lupi kien għamel kważi 40 sena magħna u baqa bħala managing director tal-kumpanija sakemm irtira. Along the way, naħseb again, ħabba li sort of dejjem xtaq jagħmel affarijiet differenti, kien fetaħ ħanut tal-antikitajiet, kienet passjoni tiegħu u kien fetaħ dal-ħanut, niftakar kien jitla l-Ingilterra jmur l-auctions jixtri l-amara u jibda jbieħhom kellu ħanut Grenville Street, San Ġiljan. Però wara xi 5 snin kienet ingħalqet għax kienu waqfu l-importation tal-antiques ġo Malta. Allura ovvjament ma setax ikompli dal-business. Ma kienx jikkonċentra fuq l-antikitajiet ta' Malta, bħalma jagħmlu ħafna auctioneers. Antikitajiet minn barra u kien ibieħhom Malta. Ma niftakarx missieri tip dejjem jitkellem x'qed jagħmel madwar il-mejda, dejjem tisma' xtrajt di u xtrajt l-oħra jew beħej di u beħejt l-oħra. Apparti ovvjament li kienet jiġri fil-proprjetà, fil-business tal-proprjetà. Inti meta bdejt tikber u bdejt issir tifhem xi ftit x'tiftakar minn meta kont żgħir fuq kif kien l-andament tal-papa fuq in-naħa tal-business, x'kellu meta inti kellek forsi dawk is-7-8 snin? Ma niftakarx ħafna minn dak iż-żmien. Imma niftakar kif qed ngħidlek speċa madwar il-mejda tal-ikel dejjem jitkellem fuq x'ġara llum, x'għamel illum, x'bieħ illum, jew xi xtara. Kien appassjonat ukoll fuq dejjem irid sort of jixxerja ma' kulħadd x'inhu jagħmel. Allura ovvjament tidħol l-entużjażmu fik awtomatikament. Imbagħad xi 35 sena ilu wkoll kien iddeċieda li xtaq jiftaħ stazzjon tar-radju bl-Ingliż għaliex dak iż-żmien naħseb tiftakar kien hemm forsi żewġ radio stations jew tlieta u l-kwalità tax-xandir kien daqsxejn limitat. U niftakar kont tlajt l-Ingilterra miegħu pereżempju konna intervistajna xi DJs minn barra u kien fetaħ l-Island Sound Radio. Niftakar l-Island Sound. Il-Florjana faċċata l-Polyclinic. Again, forsi kelli 10-11 years meta kien fetaħ l-Island Sound. Seb kien l-ewwel stazzjon tar-radju bl-Ingliż, għax l-Island Sound kien bl-Ingliż, le? Yes. Infatti niftakar kont imur speċi ta' nitefha ma' DJs nar x'inhu ma jagħmlu. Niftakar kien hemm kamra mimlija CDs. Dak iż-żmien bis-CDs. Għali ovvjament kienet like a treasure trove. Meta fetaħ l-Island Sound, fl-istess żmien sfortunatament tista' tgħid kienu ingħataw xi 14 il-liċenzja kollha f'daqqa ta' radio stations. Allura ovvjament kien beda competition qawwi fil-pricing tal-advertising. Niftakar li meta fetħu ħafna radio stations f'daqqa il-prezzijiet tar-reklamar fuq l-istazzjonijiet filli kellu ċerta livell. U f'daqqa waħda kien hemm min qed joffrihom bi ftit ċenteżmi. Yes, infatti tallimt lezzjoni importanti li biex tikkompeti bil-prezz huwa żball, fil-business, għaliex wieħed ibaxxi l-prezz, ieħor ikun obbligat ibaxxi l-prezz ukoll biex jiġu sort of at the same level u ma jkun gawda ħadd. Le, u l-kwalità jkollha tinżel. U eventwalment il-kwalità jkollha tinżel. Però anyway, kienet esperjenza interessanti tal-Island Sound. Kemm domtu bil-stazzjon tar-radju, tiftakar? Naħseb kien dam xi 5-6 years. Mbagħad kien bieħħa l-istazzjon. Infatti ħafna mid-DJs li kienu jaħdmu mal-Island Sound illum il-ġurnata jew fetħu stations għalihom jew qegħdin jaħdmu mal-stations il-kbar tal-lum. Anyway, però bħala business ta' real estate, ovvjament ma' żmien komplet tikber. Konna l-ewwel aġenzija li ftaħna Aġenzija Għawdex
għax dak iż-żmien ħadd ma kien jaħseb sort of biex jiftaħ aġenzija u konna l-ewwel aġenzija li għamilna netwerk tal-computers fil-branches, l-ewwel aġenzija li għamilna displays mal-window displays biex tirreklama l-proprjetajiet. Kelkom pubblikazzjoni tal-proprjetà wkoll. Iva, yes, xi 30 sena ilu issa, jew iktar minn 30 sena ilu, kien beda dak li sort of special gazzetta li kienet tintbagħat id-djar fejn konna nirreklamaw il-proprjetajiet. Li eventwalment saret magazine li kienet tintbagħat fis-Sunday Times, kienet tiġi sort of distributed fis-Sunday Times. U koll ħabba Island Sound kien beda magazine jismu Tunin Magazine. Niftakru Tunin. Li kien sort of ibih l-advertising. U koll kien il-ħadd mal-gazzetta. Eżatt, dik kienet l-ewwel magazine bil-kulur li kienet tiġi distributed ma' Sunday Times. U li saret biex sort of tikkomplementa il-reklami tal-radio station. U kien fetaħ advertising agency biex jippubblika l-magazine, Executive Services, li l-lum il-ġurnata konna eventualment beħejnja. Anyway, ħafna idejat hekk, li kienu innovattivi. Però jina peress li ovvjament naf li l-papa tiegħek u rajthom il-negozji tiegħu, kien dejjem kif jgħidu l-Ingliżi one step ahead. Il-papa meta jagħmel xi ħaġa, u mbagħad ikun hemm min jew jagħmel bħalu jew jikkopja kif dejjem jiġri fin-negozju. Dejjem kien jar xi jivvinta. ċertu idejat kienu tajbin, oħrajn ma tantx kienu jaħdmu tajjeb. Anyway, jiena meta kelli mbagħad 18-il sena kont qed nispiċċa l-università, kont għamilt l-aħħar sajf naħdem fir-real estate fl-aġenzija. Kont imġiel tidħol fl-aġenzija u kien prova jikkonvinċik jew kienet xi ħaġa naturali? U naħseb dejjem xtaq li nitlu, però qatt ma kien jimbuttana. Fokajna fuq l-istudju tagħna, ommi kienet tinsisti fuq hekk, u naħseb ma kienx jindaħlilha, kien jaf li ma kellux jindaħlilha. Però meta għamilt l-aħħar sena l-università, kont għamilt sajf naħdem fl-aġenzija tal-proprjetà u kont vera ħadd pjaċir u kelli 700 sena biex nibda. Ġifieri minn 19 years, ġifieri naħseb 19 kelli u 20, kont bdejt naħdem uffiċjalment fl-aġenzija. U kif bdejt? Bdejt biex tbieħ il-proprjetà inti jew mal-ewwel tak grad maniġerjali? Dejjem ħdimt fil-kumpanija u għadni sal-lum tista' tgħid bħal oħrajn, ġifieri aħna qegħdin tim illum ta' 200 ruħ. Però kulħadd għandu r-rwol tiegħu u kulħadd jaħdem. Itella l-kmiem u jaħdem. Shareholders, jew whatever, iżżomm lura tal-li l-ħadd jew jaħdem. Però bdejt imbieħ, vera ħadd pjaċir imbieħ u għadni sal-lum, imbieħ il-proprjetà. Mbagħad wara ftit kont bdejt nieħu branch, kont ħalt konna ftaħna kumpanija biex niżviluppaw u ninvestu fil-proprjetajiet u kont bdejt niftakar kont għamilt proġett. Xi 20 sen ilu issa il-Birgu, dak kien l-ewwel proġett li għamilt speċ ta' waħdi. U minn dak iż-żmien law tellajna appartamenti u vilel u uffiċini. Kollox ikkonċentrat fejn tidħol proprjetà u żvilupp qisu. Dejjem iffokajna fuq il-real estate. Illum il-ġurnata hemm diversi dipartimenti, nieħdu ssib kirjiet, commercial property, residential property, developments, nagħmlu property management. Allura meta rtira Joe Lupi, għax sakemm baqa' hemm Joe Lupi tista' tgħid kważi ħallejna id-day-to-day running fidejh. Meta kien beda jaħseb biex jirtira Joe Lupi, bdejna naħsbu għal-succession tiegħu, tar-rwol tiegħu. U impjegajna, iddeċidejna li impjegaw xi ħadd
mhux tal-familja biex jieħu over mir-rol tiegħu. U hija mbagħad ħadna over ċertu areas tal-business u ħadna ħsiebhom hekk. I mean missieri xi 15-il sen ilu iddeċieda speċ ta' sort of iwarrab ftit ħalli li juhli l-ħija sort of nieħdu over. Kien induna naħseb jew ma tistax kulħadd. Ma setax jikkontrollakom. Mhux kulħadd jista' jmexxi l-istess business, impossibbli. U xtaq jagħmel affarijiet li jinteressaw lilu allura warrab ftit mid-day-to-days tal-business u ħadna over ħana. Graham, il-pandemija affettwat l-industrija tal-proprjetà? Fil-bidu f'Marzu, April, Mejju ta' dis-sena affettwat, ovvjament, għax laqas tħajna nitlu fid-djar tan-nies. Allura, ovvjament, kien hemm biżgħina li kien ħajkollna sena diżastruża. Fil-verità, is-suq irkupra sew, minn Ġunju law irkupra sew. Jien naħseb li sal-aħħar tas-sena in-numri ta' sales f'Malta dis-sena se jkunu simili għal 2019. Aħbar tajba. Li huwa inkredibbli għal-suq ta' Malta. U l-ħar mistoqsija li għandi għalik. Pjan ta' suċċessjoni. Intom diġà doqtuha mill-papa għandkom, issa għandek it-tielet ġenerazzjoni, li normalment jgħidu t-tielet ġenerazzjoni tkisser dak li jkunu bnew l-ewwel u t-tieni ġenerazzjoni. Nisperaw li le. Però it-tfal tagħna għadhom żgħar. U anke aħna għadna żgħar. Jiġifieri għadna ma bdejniex naħsbu f'suċċessjoni as such. Però issa naraw l-ewwel net jekk humiex interessati jidħlu fil-business tagħna. Jekk huma ovvjament nippjanaw kif se naqsmu r-rwol ta' kulħadd biex kulħadd ikollu sej fit-tmexxija tal-kumpanija mingħajr ġlied nisperaw. Dik l-importanti għax hija ħasra li familji jargumentaw minħabba in-negozju. Grazzi għaddinna l-ħin. Dejjem hekk jiġri meta nibdew nisimgħu storja il-ħin jgħaddi malajr. Nirringrazzjak li ġejt taqsam l-istorja tagħkom. Aħna nkomplu. Ħanisimgħu lil Dr. Joseph Gerada li huwa ir-regolatur tal-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja. Ednilu li meta nsaqsu li ġenerazzjoni l-ġdida x'qed jagħmlu fuq il-pjan tas-suċċessjoni, normalment jitbismu u jgħidulna li huma żgħar wisq biex jaħsbu fuq dan. Ħanisimgħu x'għandu jgħidilna Dr. Gerada wara mmorru għal ftit mumenti ta' pubbliċità u nerġgħu lura t-tieni parti tal-programm. Sfortunatament hemm ċertu suġġetti li għalkemm ma tantx nieħdu pjaċir nitkellmu fuqhom huma importanti fin-negozju tal-familja li nibdew naħsbu fuqhom minn kmieni. Din is-sena rajna sitwazzjoni fejn dak li qatt ma konna qed nistennew f'daqqa waħda ġie fuqna. U din hija forsi lezzjoni u naf li ħafna familji rrealizzaw li ċertu affarijiet kellhom jibdew jieħduhom into consideration jew jieħdu konsiderazzjoni tagħhom biex nibdew nagħmlu pjanijiet għal dak li ma nkunux qed nistennew li ħajinqala. Suċċessjoni hija waħda minn dawk l-aspetti tal-ħajja illi rridu nibdew nieħdu ħsieb anki jekk forsi ma nixtiequx nibdew naħsbu fuq mumenti meta xi ħadd illi aħna nħobbu parti mill-familja tagħna jiġi nieqes. Mill-esperjenza tiegħi llum u ċert mill-esperjenza ta' ħafna familji, naċċertakom illi din hija xi ħaġa illi huwa kmieni qatt li nibdew naħsbu fuqha u anzi għandna nippruvaw nieħdu kull għajnuna possibbli biex nagħmlu pjan tajjeb illi jwassalna għal dik is-suċċessjoni li hija xierqa għan-negozju tagħna. Grazzi li rġajtu għanaqattu magħna għal din it-tieni parti ta' Wirtu Eredi u miegħi ingħaqad Paul Azzoppardi li huwa il-Viċi Kap Eżekuttiv tal-Malta Development Bank. Grazzi, Paul, li aċċettajt l-istedina tagħna. Grazzi tal-istedina. Illum xtaqna nkunu nafu ir-rol li għandu l-MDB fil-finanzjament ta' proġetti infrastrutturali kbar. Dana meta nitkellmu fuq daw tip ta' proġetti, bażikament qed titkellem jisu fuq proġetti ta' 25 miljun, 30 miljun u iktar.
Sewa ġifieri dawn ikunu proġetti kbar. Per eżempju, inti bniedem kumpanija jew whatever ħajamlu per eżempju technology park. So, jew inkella ħajamlu housing estate, affordable housing estate. Allura dawn ikunu proġetti kbar li jieħdu żmien twil dik il-problema l-ewwel waħda, dawna proġetti li jieħdu żmien twil biex isiru. U barra li jieħdu żmien twil u għandek ammont kbir. Investiment kbir. Għandek ċertu riski, għax inti ma tafx dan eventwalment se jiġri minnu, kemm se jimtalek, ħatamel technology park, per eżempju, ma tafx kemm se jiġbed nies u daw l-affarijiet. Allura, hemmhekk jinħolqu problemi bankarji. L-ewwel nett għaliex Malta għandna bażikament żewġ banek li huma relattivament kbar għall-ekonomija ta' Malta. U mbagħad għandek oħrajn iżgħar. Issa, bank meta jiġi biex isellef, ma jistax isellef fi proġett wieħed, għandek dak il-limitu fuq il-konċentrament li jista' jagħmel fi proġett. Ġifieri ma jistax investi jekk ikun proġett kbir anke jekk jinħoġob dal-proġett mill-bank, ma jistax jitfa' kwantitajiet kbar ta' flus ġo fih. Għax kien hemm dak ir-riskju. ħażin. Allura, kemm minħabba l-ammont u kemm minħabba r-riskju li hemm u dil biċċa xogħol li jevitaw konċentrament għandek problema jekk inti tmur il-banek. Jekk min qed jippromowti dal proġett imur il-banek. U barra minn hekk, jekk inti tmur fuq l-stock exchange għandek tip ta' problemi oħra m'għandekx history ta' dal proġett, m'għandekx track record u allura n-nies jgħidulek fuq xi se ninvestu din. Tifhem m'għandekx track record, m'hemmx profit revenue dieħel dak iż-żmien, u allura titħallas interessi ola f'dak il-każ jekk ituk il-flus. Issa l-MDB jaħdem hemmhekk bħala katalista, ġifieri fis-sens illi rigward ammont jekk pereżempju proġett jiswa 50 miljun, aħna dejjem naqsmu mal-banek kummerċjali qatt ma nidħlu bank Malta Development Bank waħdu. Allura aħna nidħlu u peress li nġibu flus minn banek barranin, nkunu nistgħu naqsmu l-ammont bejnietna bejn il-banek kummerċjali u aħna. Aħna nistgħu nselfu fit-tul ħafna l 20 sena, 25 sena, 30 sena kif ikun hemm bżonn. U barra minn hekk, aħna minn barra il-bankability tal-proġett inħarsu lejn dawk li jgħidulhom externalities, positive externalities, jiġifieri jekk ħajgwadanja minnu l-pajjiż, aħna nqisu dawk l-affarijiet ukoll. U l-ambjent, pereżempju. L-ambjent illi inti ma tkunx tista' ġeneralment tikkwantifika. U għalhekk aħna nagħmluha ta' katalista x'naqdu dawn l-affarijiet u nagħtu garanziji, loans, flus u nagħmlu pakket sieħan minn kemm hija faċilità tajba għaliex il-negozjant forsi ma jkollux dak il-kapital x'jinvesti. Imma l-ambizzjoni tista' ssir realtà wkoll. Grazzi li ċarajtinna dan l-aspett tal-MDB, għana jkonna nagħlqu dan il-programm passoltu il-ħin għadda u wasal il-ħin li nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi. Nixtieq nirringrazzja lill-Eye Center, Charles & Ron, O'Hea Opticians, Screen Haircare, Teoxan Skincare, Newme, Bata, E-Caps. Nirringrazzja wkoll lil dawk kollha li jenu biex jittella dan il-programm, lil Camera Crew, lil Josef Azzopardi li huwa direttur viżiv u anke lilkom li qattu segwuna dawn l-aħħar nofsija. Nixtieqilkom saħħa u kuntentizza. Dan il-programm twassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta'
l-Uffiċċju għan-Negozju tal-Familja, Business First, Malta Development Bank u Grant Thornton.